Affarijiet bażiċi bħal ħobs u prodotti magħmulin mill-qamħ, il-ħalib u prodotti bħal ġobon u l-jogurt ilhom jolew għal diversi xhur. U issa wara li jolew il-pastizzi jidher li anke il-prezz tal-laħam se jola. Rapporti fi Times of Malta jindikaw li l-ħaddiema tal-biċċerija u l-importaturi tal-laħam huma imħasba dwar dawn iż-żidiet u jistennew li fi żmien xahar ikollhom jixtru l-laħam bil-prezz li nxtara mill-konsumatur fil-ħwienet. Dan ikun ifisser ebda profit għalihom u spiża akbar. U għalhekk ma jkollhom ebda għażla ħlief li jollu l-prezzijiet, xi ħaġa li se twassal biex tal-ħwienet ukoll ma jibqalhom ebda għażla għajr li jollu l-prezzijiet. Persuna li tkellem mal-ġurnalist Mark Lawrence Zammit spjega kif sa Diċembru li għadda kien jixtri sidra tat-tiġiġ €3.40 il-kilo u ibieħha €6.85. Iżda mix-xahar id-dieħel se jkun qed jixtriha €6.50 u jbieħha bi prezz ta' madwar €8. Il-persuni li tkellmu mat-Times spjegaw kif dan ifisser li xorta se jagħmlu inqas qlieħ. Biex is-sitwazzjoni tkompli tigrava, il-prezz tal-alf tal-annimali żdied ukoll. Dan fil-waqt li jisperaw li ma jkollhomx jaffaċċjaw spejjeż oħrajn bħal żieda fil-prezzijiet tal-fjuwil u l-kontijiet tad-dawl. Fid-dawl ta' dan kollu, il-laħam lokali għadu ma tlaqax daqshekk iżda jista' jagħti il-każ li l-prezz tiegħu jola wkoll meta l-konsumaturi jibdew jixtru mis-suq lokali minflok dak barrani. Dan diġà beda jinħass għaliex f'temp ta' ġimgħa ħafna mill-fniek u t-tiġiġ ta' Malta żdiedu fil-prezz b'50 ċentesmu. U issa, il-gwerra fl-Ukrajna aggravat il-problema tal-għolli tal-ħajja, problema li għalija pajjiżna qatt m'għandux soluzzjoni. Bil-pagi tal-ħaddiema jibqgħu relattivament baxxi b'żieda biss ta' 1.75 fil-ġimgħa.